It-tielet surplus konsekuttiv juri il-progress li qed jagħmel pajjiżna u li għamilna il-kol flimkien. Progress li ma nvolvix it-teħid ta' miżuri ta' austerità bħal tneħħija tal-pensjonijiet jew żidiet fit-taxxi. Kien b'dan is-sentiment li l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza diskussjoni mal-imsieħba soċjali bħala parti mill-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema ġid li jasal għand kulħadd. Il-Prim Ministru qal li s-surplus għandu jħalli impatt mhux biss fuq l-investiment f'Malta, iżda wkoll fuq il-ħaddiema u l-familji. Aħħar mill-aħħar jfisser li għandna aktar flus biex nżidu l-pensjonijiet, għandna aktar flus biex nżidu l-benefiċċji, għandna aktar flus biex nżidu l-kwalità tal-ħajja, jekk hux fuq infrastruttura, jekk hux fuq nefqiet kif smajna llum il-bżonn ta' aktar indafa. Jien l-ewwel wieħed li ngħid li dik hija waħda mill-prijoritajiet il-kbar li fl-ambjenti tagħna, fit-toroq tagħna, fil-postijiet pubbliċi tagħna hemm bżonn ta' aktar indafa biex. Waqt li sostna li fl-ebda mument ma jpartat l-isfidi tal-lum mal-problemi li kellu l-pajjiż qabel 2013 b'ekonomija staġnata u nies jikkuntattaw ruhom bil-paga minima, qal li d-diskussjoni imxiet minn kif kienet qabel u llum irridu niddeċiedu jekk iridux inkomplu nikbru biex ikollna ġid biżżejjed biex nindirizzaw dawn l-isfidi. Sostna li waqt li qed jintlaħqu l-miri l-kbar, in-nies ġustament tistenna aktar dwar il-kwalità tal-ħajja. Qal li d-diskussjoni m'għadix biss dwar il-paga, iżda l-bilanċ bejn il-bżonnijiet tal-familja u dawk finanzjarji. Dwar is-suq tal-kera u l-proprjetà, Dr. Muscat qal li 80% tal-Maltin u l-Awċin huma sidien ta' djarhom, iżda ddeskriva bħala skandaluż ċertu prezzijiet tal-proprjetà. U iva, ċertu prezzijiet huma skandalużi fil-prezzijiet tal-proprjetà. Issa kif is-suq tal-proprjetà kif inhu ċar joħroġ mill-rapport tal-KPMG li jgħid m'hemmx bubble, kien hemm overheating, imma jien fl-ekonomija mgħallem li jekk m'hemmx bubble u hemm overheating, minnu nnifsu is-suq ħajkun qed jirregola lilu nnifsu jien nantiċipa li jkun hemm ċertu moderazzjoni fil-prezzijiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Scicluna qal li l-Gvern elimina d-deficit bla ma naqqar mill-ġid, anzi żied is-servizzi bħal dak ta' childcare u trasport b'xejn fl-iskejjel. Saħaq li l-ekonomija Maltija hija diversifikata u mhux tiddependi fuq skemi partikolari kif tinsinma l-oppożizzjoni. Al kuntrarju, qal li Malta għandha ekonomija li qed tikber b'saħħa kbira u qed toħloq ix-xogħol. Dwar l-inflazzjoni, il-Ministru qal li din mhijiex mistennija taqbes 2%, rata meqjusa eċċellenti għal pajjiż żgħir bħal Malta. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef tenna l-gburija tal-Partit Laburista għal progress li sar fl-aħħar snin u li issa se jżomm ħarstu fuq il-preżent u l-futur. Spikkaw ukoll bosta interventi minn diversi msieħba soċjali għal dak li kiseb il-Gvern u kif is-surplus jista' jintuża fl-oqsma li jirrappreżentaw biex il-ġid ikompli jasal għand kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.